F'intervent bit-telefon fuq Radio 101 il-Prim-ministru Lorenz Gonzi tkellem dwar is-sitwazzjoni fil-Libja u fil-pajjiżi Arab u l-effetti fuq Malta. Lorenz Gonzi qal il kriżu u l-vjolenza li laqtet lil dawn il-pajjiżi qed tiġibu lil pajjiżna f'pożizzjoni fejn ma jistax jibqa' jixtri minn dan ir-reġjun. Irridu nifmu illi ma jistax ikun illum iżjed minn qatt qabel li nibqgħu għall-futur ta' pajjiżna niddependu fuq zejt li jiġi minn reġjun li għaddej minn dal instabilita kolla. Issa li faqqet krizi f'pajiz importanti għal produzzjoni ta' zejt, Lorenz Gonzi għalli li għandu jkonna power stations li jaħatmu bil-gas. Da meta kien l-istess gvern li ftit ta' ilu minn kaj l-pariri li nata, iffirma kontrat tal-power station li taħde bil-heavy fuel oil. Tkellem dwar l-enerġija alternativa u għalli pajizdet jinvesti bil-gof fuq l-enerġija tax xemx u r riħ Lorenz Gonze qal li Malta għandha biżżejjed saħħa ekonomika biex noħorġu min kriżi li tistaġġi fuqna s-sitwazzjoni fil-Libja.